L-Orkestra Filarmonika ta' Malta għal dan l-istaġun il-ġdid qed jipproponi programm sinfoniku u orkestrali wkoll versatili fejn jidħol udjenzi differenti. Ħajkunu qegħdin jieħdu sehem f'opri differenti kemm l-opri ta' Għawdex, l-opra l-Istiri Teatru Manuel, minn kompożizzjonijiet kbar bħal Bruckner Nair, Verdi Requiem, biċċa mill-opera tal-Alpino, għandna wkoll l-anniversarju tal-Beethoven Ninth li dis-sena tiċċelebra 200 sena minn dun kitbet. Ma terġa' tieħu sehem definittivament fil-programm Mużika Mużika, fil-kunċert Rokestra u għandna wkoll kollaborazzjonijiet m'entitajiet oħrajn fej konna korijiet involuti mal-orkestra, kif ukoll kunċerti maħdumi mill-Malta Youth Orchestra fej jimirħu iktar fil-mużika u jkollhom iktar opportunità xadapitada dawk ħajkun il-mużiċisti futuri tagħna bħala membri fil-Malta Filharmonic Orchestra.